B'investiment ta' 15 miljun euro għaddejjin xogħlijiet fuq ċentru ta' distribuzzjoni ġdid fin-Naxxar li se jkun qed jilħaq sa 12,000 familja. L-Enemalta se tkompli tespandi u timmodernizza n-netwerk tal-elettriku sabiex jittejjeb is-servizz u żżid il-kapaċità tagħha biex tilaq għad-domanda dejjem tikber fis-settur residenzjali, kummerċjali u industrijali. Dan iċ-ċentru ġdid huwa wieħed minn diversi investimenti infrastrutturali li qed isiru bħala parti minn pjan aktar wiesa biex jinbnew u jiġu aġġornati ċentri ta' distribuzzjoni madwar Malta. Waqt żjara li xogħlijiet iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Enemalta Ryan Fava spjega aktar dwar dan il-proġett. Ħadna reinforcement ukoll minn ġewwa l-Mosta, mill-Mosta DC, ċentru ta' distribuzzjoni, u wassalna l-cables ġewwa in-Naxxar. Dan iċ-ċentru ta' distribuzzjoni ħajkun qed jgħin ħafna l-erja tan-Naxxar u l-Gargur u l-madwar. Naturalment dan ikun qed nirrelivjaw ċertu loads minn ċentri ta' distribuzzjonijiet oħra sabiex dan ikun jista' jissupplixxi din l-akwata. Il-Ministru Mirjam Dalli rikonoxxi dan il-proġett bħala wieħed importanti biex tiġi żgurata provvista stabbli u sostenibbli tal-elettriku. Tal-cables huma parti minn dik il-ħidma, però bħala parti minn din il-ħidma għaddej xogħol ta' upgrades f'numru ta' ċentri ta' distribuzzjoni u anki għaddejja il-ħidma fuq żewġ ċentri ta' distribuzzjoni ġodda, wieħed fis-Siġġiewi u l-ieħor hawnhekk fin-Naxxar. Min barra n-Naxxar u s-Siġġiewi Enemalta bħalissa għaddejja b'diversi proġetti oħra madwar il-pajjiż. Fil-fatt wieħed mill-aktar proġetti kruċjali li qed jitwettqu bħalissa huwa tkabbir ta' ċentru ta' distribuzzjoni fl-Imsida fejn għaddej xogħol estensiv biex tirdoppja l-kapaċità eżistenti tiegħu. Barra minn hekk għaddej ukoll xogħol ta' espansjoni fuq iċ-ċentru ta' distribuzzjoni ta' St Andrews fejn se tiżdied il-kapaċità sabiex jissaħħu l-konnessjonijiet fir-reġjuni fil-viċin.